Grazzi tal-li naqattu magħna għal din il-konferenza. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista qed jibqgħu jiddefendu n-nuqqas ta' ħlas ta' taxxa tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. L-istess qed jagħmlu dwar ir-rabtiet ta' deputati tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ma' Jurgen Fenech li Grech iddikjara li lest jikkunsidra jagħtih maħfra presidenzjali. F'konferenza tal-aħbarijiet oħra dwar id-deputat Rosjen Cutajar, id-deputati Carola Kulina u Therese Comodini Kakija użaw kejl differenti għal sħabhom u għal Cutajar li rriżenjat minn segretarju parlamentari. Bħal fl-aħħar jiem reġgħu staqsew il-ġurnalisti dwar għaliex m'għandhomx l-istess riga għal kulħadd. X'hemm differenti bejn din is-sitwazzjoni u ċ-ċirkustanza fejn kellna żewġ deputati tal-Partit Nazzjonalista jistaqsu għal sala b'xejn ma' Jurgen Fenech wara li sirna nafu li kien is-sit ta' 17 Black. Therese Comodini Kakija wieġbet hekk. Is-sanzjonijiet fil-konfront ta' dawk id-deputati minn dan il-partit ittieħdu. Iżda dawk id-deputati għadhom membri integrali tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista bħalma wara kollox għadu Jason Azzopardi. Dan kien iddikjara li ma jaqla xejn mill-professjoni u għal darb'oħra dwaru ma qalu xejn id-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Din il-ġimgħa kollega tiegħi wkoll staqsiekom kif seħibkom Jason Azzopardi fil-waqt li hu l-avukat tal-Porsche kien iddikjara li m'għandux qlieħ mill-professjoni. Dan ma kien iddikjara xejn mill-professjoni. Se titolbu li jiġi investigat jew kien forsi jaħdmilhom xejn il-klijenti tiegħu Jason Azzopardi? Iva, jiena Jason Azzopardi l-avukat tal-Porsche. Minn hawn il-qudiem Akulina ma qal xejn aktar u ma wieġeb xejn għal sieħbu tal-klikka tal-Blue Heroes. Fl-aħħar jiem il-Partit Laburista akkuża lil Bernard Grech li ma jistax jieħu passi għax jekk jagħmel hekk irid jibda minnu nnifsu la darba hu tax evader magħruf. Dwaru reġgħu staqsew il-ġurnalisti. L-istess argument imma ma japplikax għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta dan kellu snin ta' taxxa mhux imħallsa u rranġa wara li tefa' nomina tiegħu għal-lider tal-partit. Iżda Carola Kulina ma weġġibx u għalhekk għajna bid-dikjarazzjoni ta' ftit jiem ilu. Le maħniex napplikaw two ways, two measures. Hemm baħar jaqsam.